Tnejn tkompli l-14 il-leġislatura meta jibda jitlaqa mill-ġdid il-Parlament wara l-bdajjel tas-sajf. Minkejjel il-jum meta se jitħabbar il-baġit tas-sena d-dieħla jinsab biss ftit jiem il-bot. Id-deputati parlamentari xorta waħda għandhom ħafna xogħol ieħor x'jagħmlu qabel jibda jiġi diskuss il-baġit. L-Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti Andrew Farrugia ikkumenta ma' One News li fl-ewwel ftit xhur ta' din il-leġislatura il-Parlament diġà wettaq ħidma li ma bħala. Fil-fatt bejn Mejju u 27 ta' Settembru ta' din is-sena twiġbu 1600 mistoqsija parlamentari u ġew mgħoddija żewġ liġijiet ġodda fost ħidma oħra tal-Parlament. Speaker tkellem dwar ftit mill-abbozzi tal-liġijiet li mistennija jgħaddu mill-Parlament fil-ġimgħat li ġejjin. Frattemp hemm l-aġenda tal-Parlament u daħlu ħafna abbozzi tal-liġijiet. U per eżempju għandek l-ewwel qari li jitratta biex jemenda l-kodiċ tal-organizzazzjoni u proċeduri ċivili. Hemm dak att importanti l-att li jemenda l-att dwar il-money laundering li llum nafu l-liġijiet tal-money laundering fl-Ewropa, aħna inklużi, tiġi miġġielda bl-iktar mod serju. Apparti minn hekk hemm ukoll abbozz ta' liġi marbut mal-electronic tagging ta' persuni kkundannati mill-qorti, kif ukoll abbozz ta' liġi marbut mal-protezzjoni internazzjonali. Minħati tiegħu il-whip tal-grupp parlamentari tal-gvern Andy Allul tkellem dwar l-aġenda twila tal-gvern fil-Parlament u ħidma sabiex jitwettqu r-riformi li vvota lilhom il-poplu Malti. Għana bħala gvern ħaneqbgħu nimbuttaw l-aġenda riformista tagħna biex inkomplu nibnu fuq dak li diġà daħħalna anka fl-ewwel jum ta' tmexxija fosthom il-liġi ta' l-IVF u d-deċiżjoni li nagħtu l-art taż-żon orlura lill-poplu tagħna mliġijiet oħra interessanti li ħankunu qed inresqu l-qudiem fosthom dawk biex insaħħu l-qafas demokratiku ta' pajjiżna liġijiet oħra li jsaħħu id-drittijiet tal-ħaddiema u liġijiet oħra li jirrigwardjaw anka l-ambjent.